Kważi 70% tal-proposti fil-manifest elettorali li konċernaw il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali twettqu f'dawn is-sentejn tal-Leġislatura. Mill-proposti fiħdan dan il-Ministeru flimkien ma' dawk tas-Segretarjat tal-Akkomodazzjoni Soċjali u dak tal-persuni b'disabilità u anzjanità attiva huma 23 minn 79 miżura li twettqu kompletament fin-numru ieħor ta' miżuri waslu fl-aħħar tal-proċess biex jitwettqu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu fejn ingħata rendikont dettaljat tal-progress ferm pożittiv li sar u qed isir f'dan il-qasam li jingħata terz tan-nefqa tal-Gvern. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal kif semtejn sħaħ twettqu 12 miżura importanti fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet, partikolarment tas-servizz u lil dawk b'mar terminali. Kif 40% tal-Leġislatura semtejn fuq 5 il-Ministeru jgħat u l-lum jgħat pozizjoni li wetta kważi 70% tal-manifest elettorali kollu. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Antonia Giustecelis spjega kif il-Gvern kien ta' spalla li lufta persuni b'disabilità u anzjani biex jaffaċċjaw l-isfidi b'mod kemm jista' jkun din jitus. Tenna kif dawn is-sentejn dan is-settur għamel passi ta' ġigant fosthom fejn tidħol l-inklużjoni u l-parteċipazzjoni attiva bil-proġetti ewlenija jkunu l-proġett Soċjetà Ġusta u Anzjanità Attiva. Għandna 34 wiegħda elettorali illi minn dawn wettaqna 67% tagħhom. Għandna 5 wediet li wettaqnihom kollha, għandna 9 wediet li għandhom kważi 99% wettqin qegħdin waslu biex jiġu wettqin kollha, 11 wieda li għandhom sa 75% u 9 wiedi oħrajn li għandhom inqas minn 50% ta' dak li wiegħdna wettqin. Riżultati oħra pożittivi ferm kienu mill-miżuri importanti li twettqu fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali bil-wiegħda ewlenija tkun il-bini ta' appartamenti ġodda madwar Malta. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galtes spjega ma' One News kif diġà twettqu bosta miżuri u baqgħu wħud oħra li waslu fl-aħħar biex jiġu implementati. Wettaqna diġà 40% tal-proposti li kienu fully completed u hemm 20 ta' proposti oħra li diġà qegħdin naħdmu fuqhom bdejnihom imma ovvjament they are working progress. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Mark Musu faħar il-ħidma li saret minn bost entitajiet li parteċipaw sabiex wara sentejn inkisbu riżultati sbieħ. Saħaq li dan l-eżerċizzju jżomm il-ħidma tal-awtoritajiet sabiex dak li twiet jiġi implementat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.